Il-Kamra tal-Avukati resqet protest ġudizzjarju kontra diversi awtoritajiet tal-Istat wara allegazzjonijiet li komunikazzjonijiet jew taħdidiet privati bejn avukati u priġunieri setgħu ġew sorveljati jew irreġistrati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-avukati qed jgħidu li l-każ ħareġ wara li matul ix-xahar ta' Ġunju irċivew informazzjoni li tindika li fl-2021 kien inħareġ mandat li jippermetta l-użu ta' tamir ta' sorveljanza f'żoni tal-ħabs fejn il-priġunieri jiltaqgħu ma' viżitaturi, inklużi l-avukati tagħhom. Skont dak li ġie allegat fil-kmamar tal-viżitaturi, kien hemm sistema li kienet jew possibilment għadha tintuża biex tinterċetta konverzazzjonijiet mingħajr ma ssir distinzjoni bejn laqat ma' avukati u laqat ma' viżitaturi oħra. Fil-protest tagħha il-Kamra enfasizzat li l-konfidenzjalità bejn avukat u klient hija protetta kemm mill-Kostituzzjoni ta' Malta kif ukoll mill-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Għalhekk il-Kamra tal-Avukati qed titlob li jiġi preservat kull materjal relevanti, inkluż recordings jew dokumentazzjoni li tista' tkun marbuta mal-każ. Talbet ukoll konferma immedjata li ma hemm l-ebda sistema ta' monitoraġġ jew interċettazzjoni attiva li tista' taffettwa laqat mal-avukati fil-ħabs. Il-protest ġudizzjarju ġie indirizzat lill-Prim Ministru Robert Abela, lill-Ministru għall-Intern Glenn Bedingfield, lill-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, lis-Segretarji Permanenti Responsabbli, lill-Kap tas-Servizz tas-Sigurtà u lill-Avukat tal-Istat.